il-bżonn ta' monorail u dan l-artiklu li ftit tal-ġranet ilu l-imprenditur Anġlu Xwiereb ippubblika f'gazzetta lokali. Sistema li ilu jipproponi snin twal bl-iskop li tkun irranġata is-sitwazzjoni ta' trasport f'pajjiżna. Sistema li tista' twassal għal soluzzjoni fit-tul. Jien l-artiklu li ħriġt, f'Web 1990, meta l-Gvern kien jagħmel konsultazzjoni pubblika fuq l-Structure Plan ta' Malta, jiġifieri li fuqha inbniet imbagħad il-Planning Authority li għandna fuq llum il-ġurnata. Jiġifieri kont diġà ktibt hemmhekk u tajthom l-idea tiegħi għal kif tista' taħdem din il-monorail system ġew pajjiżna. Dak iż-żmien kienet diġà kont ngħid il-problema tat-traffiku kienet akuta, aħseb wara llum. Dak iż-żmien kienu bewit ieħor kellna 250,000 karozza vettura. Illum il-ġurnata nitkellmu 400,000 vettura, hija għolja ħafna, naħseb waħda mill-iktar percentage wise, jiġifieri prorata mal-popolazzjoni, hija waħda mill-ikbar li hawn, jekk mhux l-ikbar li hawn fl-Ewropa, waħda mill-ikbar li hawn fid-dinja. Fl-aħħar jiem, is-Sur Xwiereb ppreżenta l-proposta tiegħu lill-membri tal-Gvern u anke rappreżentanti tal-Oppożizzjoni għaliex jemmen li din is-soluzzjoni għandha bżonn l-appoġġ ta' kulħadd għaliex huwa proġett li jitlob impenn għal ammont ta' snin. It-tim ta' Newsroom iltaqa' mas-Sur Xwiereb u miegħu tkellem dwar din il-ħolma tiegħu. Anġlu Xwiereb ilu jipproponi din is-sistema għal dawn l-aħħar 30 sena. Dejjem bil-problema ta' traffiku f'moħħu. Jgħid li hemm bżonn soluzzjoni għal din il-problema. Imma x'inhu jipproponi eżatt Anġlu Xwiereb? Din is-sistema tkun pulita, ġifieri, nitkellmu trin pulita, bla storbju għax illum il-ġurnata avvanzaw, ħafna drabi nies jaħsbu li dina xi waħda bħal tal-Ingilterra fejn għandek il-ħadit u dan, mentri dina illum il-ġurnata monorail qed titkellem li huma fuq tires. Ta' karozzi, però naturalment huma speċjalizzati. Ġifieri ma jagħmlu storbju. U hemm fija ħafna vantaġġi għax inti għandek mela apparti milli tnaqqas il-karozzi. Għaliex kemm għandna ħafna bħalma kif semmejt. Għandek l-emission għara xi ħsara qed tagħmel għas-saħħa tal-bniedem, għall-ambjent. Għal kemm aħna noħorġu flus barra mill-pajjiż biex nixtru dan il-karozzi. Għal mbagħad kemm għandek parts, jiġifieri, għal kemm għandek fuel. Jiġifieri jien ikkalkulajt li bħalissa jekk tieħu inti nofs il-karozzi li hawn fuq 400 għandek 200 għax mhux kollha jintużaw. U jużaw pereżempju innaf 30 kilometru fil-ġimgħa. Titkellem spiża li jekk kalkulajt xi 4 miljun euro jiġifieri oħra fuq fuel. Semmi wkoll biex ixtri karozzi ġodda għandek vetturi, għandek madwar 260 miljun bewejt ieħor. L-ispiża kollha tiġina madwar biljun, jiġifieri 1000 miljun euro. Apparti milli l-inċidenti fatali li jkunu fuq toroq li dawn huma m'hemmx prezz għalihom. Allura bil-fors jkollna nħarsu lejn din. Sanitati biljun euro fis-sena ta' f'għaxar snin. Anġlu Xwiereb jaħseb ukoll għal teknikalitajiet fosthom il-finanzjament ta' din is-sistema. Is-sistema din tiġi finanzjata naturalment finanzjata mill-Gvern. Il-Gvern għandu ċans ukoll iġib il-flus tagħha mill-Unjoni Ewropea. Jew kollha jew parti kbira minnha. U mbagħad l-operat jista' jsir mill-privat. Naturalment ta' ċertu kondizzjonijiet li jinnegozja mal-Gvern. Imma taħdem u nifrankaw ħafna mill-ikonna ambjent aħjar, sistema effiċjenti, hemm ħafna vantaġġ fiha. Sistema li se tintroduċi mezz ta' trasport effiċjenti u li tħajrek biex tużah. Li nipproponi jiena mhijiex biss monorail system li tgħaddi biċċa minn taħt l-artu biċċa tkun elevated, imma għax dik ma jistax taqaf kull villaġġ. Allura qed nissuġġerixxi li jkun hemm numru ta' interchange stations ngħidhom li jkunu
ċertu strategic locations. Mhux fil-villaġġ, il-barra mill-villaġġ jew il-barra mill-belt. Tista' tkun bejn ċertu towns jew il-ħula. Li mbagħad f'kull villaġġ jew belt ikollha circular bus tagħha. Li ddu anke fit-toroq, ċertu tkun toroq dojoq, ġifieri ċertu il-buses li jista' jkunu iżgħar, ikunu jaħdmu bil-batteries, bid-dawl, u dawk joħduhom fl-iqreb stazzjon. L-importanti li l-sistema li dawn il-circular buses ikollhom ħafna stops biex inti ma ddumx iktar minn 10 minuti timxi. Għax jekk iddum iktar minn 10 minuti biex timxi biex taqbad il-circular bus, inti taqbad il-karozza tmur bil-karozza. U din is-sistema trid tkun effiċjenti u reliable. Jifieri inti waqaft, irkibt fuq il-circular bus, f'10 minuti diġà qiegħed interchange station u hemmhekk għandek din il-monorail system għaddejja il-24/7. Il-ġurnata kollha u l-ġimgħa kollha għaddejja kemm bil-lejl u kemm bin-nar. Naturalment bil-lejl ikun il-frekwenza tkun inqas. Dik xi ħaġa mbagħad jiddeċiedi l-gvernijiet imkollha qed joħseb dan il-proġett. Proġett li għalih irid ikollok master plan maqbul mill-partijiet kollha, proġett maqsum fuq fażijiet. L-ewwel irid ikollok master plan. Il-master plan għal Malta kollha. Issa l-importanti ħafna din, li din is-sistema mbagħad tiġi maqbula mill-Parlament kollu. Għax illum din long term, dan biex issa ssir mill-lum għal-għada, għandek 10 snin u iktar biex issir kollha. L-importanti li tiġi approvata mill-Parlament kollu biex inti jekk jiġi gvern ieħor mhux jbiddel minn dik il-master plan għax inkella diżastru jkun hawn li ħadd tweaked xi daqsxejn l-hawn ma' żminijiet imma l-qasib prinċipju jibqa' hemmhekk. U għandha ssir fażijiet diversi fażijiet. L-ewwel fażi li nħossina importanti li tkun madwar l-bliet ta' madwar il-portijiet, jiġifieri fejn għandek ta' Sliema, għandek il-Gżira, għandek il-Taġbiex, għandek l-Imsida, għandek il-Pjata, Marsa, u għandek il-Kottonera, il-Belt, dan l-areas ma kienx maħsubin għal traffiku li għandna l-lum il-ġurnata, ħafna drabi għandek toroq dojoq, u fil-sessin bad biex tkabbar il-problema, hemmhekk huma fejn hemm l-iktar nies li jgħixu hemmhekk. Allura, u għandek ħafna negozju f'dak l-areas, importanti li tibda minn dik l-area. Tagħmel jiġifieri tagħmel station in-naħa tal-Kottonera biex inti hemmhekk ikollok interchange station hemmhekk. Għandek ieħor tagħmlu in-naħa tal-Marsa biex tiġbor in-naħa tal-ċentru ta' Malta u ieħor in-naħa tal-Roq biex għandek l-Ispar Mater Dei u għandek l-Università li għandhom bżonn ikollhom bżonn ħafna commuters għal dik l-area. Dawn ikun maqudin din il-monorail. Mbagħad ikollok dawn l-stations, ikollok dawn il-circular buses, għal-bidu jibdew, jekk int minn xar, minn Mossa, minn Birkikar, jieħduk mal-ewwel f'dan l-istazzjon. Tibda minn hemmhekk, għax hemm iktar da. Mbagħad minn hemmhekk huwa faċli s-sistema biex inti taqbad minn pereżempju minn Marsa, tagħmel mina biex tieħduk għall-airport. Dik ma tiswix ħafna fl-iżbar, l-importanti li l-makkinarju, il-trains, qegħdin hawn diġà kemm tagħmilhom ir-rotta biex jieħdukom għall-airport. Ikollok għal-naħa ta' Marsa Xloq, kienu ikollok oħra naħa ta' Smart City biex niftehmu, u mbagħad għandek oħra forsi toħodha għall-Paċeville. Imma mbagħad jiddeċiedi il-gvern ta' dak iż-żmien jara li ma priority li ma l-iktar waħda urġenti. Imma dik faċli biex nerġa' ngħid mhijiex spiża kbira biex inti testendija, kull ma trid il-mina ma ddewx biex tagħmilha. Nirringrazzja l-Bambil li aħna l-Blat ta' Malta, ġebla tal-Franka, ġebla b'saħħitha, u iżżomm wieħed m'għandekx għalfejn toqgħod tagħmel dik l-ispiża kbira ta' concreting bħalma jagħmlu Londra li jgħodu jkejsewhom bil-konkrit għax għandhom ħafna tafal hemmhekk. Aħna Malta m'għandniex dik il-problema, jew mhix daqshekk problema kbira. Jekk tiġi pjanata tajba, f'5 snin issir l-ewwel fażi. L-iktar
kif l-qofol tas-sistema kollha tiġifieri f'5 snin għadha tibda. Imbagħad bħalma semmejt qabel, jekk inti tessendi għall-airport u tisel armar sa xlok jew kellha ifhem paċi fil whatever, dak jew għal taqali whatever, ifhem dika faċli. Ifhem, jiena f'5 snin għandha tibda. Ġifieri, diġà wara 5 snin kun diġà ħadna l-benefiċċju. Proġett li għaddi kemm minn fuq l-art u anke minn taħt. Allura l-mistoqsija tiġi waħedha. Is-sistema ġeoloġika tagħna tiflaħ għal dan il-proġett. Semmejt li għandek biċċa minnha tgħaddi elevated u biċċa minnhom underground. Jien għad monorail, għax ħafna drabi n-nies jinterpretaw monorail hija tkun elevated. ħafna minnhom barra Malta jagħmlu monorail biex jaqsmu minn area għal area oħra fit-tul. Imma mono tfisser il-kelma mono hija single. Single, allura monorail tiġi single rail. Issa, dan il-rail jista' jkun jgħaddi elevated u jista' jgħaddi minn ġomina. Il-differenza hija rail wieħed għandek. Allura ngħid, u din il-sistema tix tkun iktar minn 10%, 10% gradient għax inkella titmagni kbar biex il-train titla' iktar minn 10 degrees. Allura, inti fej kollok olja, per eżempju, inti eżempju zaħir, minn naħtar mill-liħa, biex tmur ċirkewa, għal għek, imma għandik dik l-olja, għadik taħdi minn ġol mina. U l-istess, ma għandik tal-melliħa, xinti mux xemxija, titla fuq u terġa tinżel, ma tkunx viabli. Għala, emmek taħdi minn ġol mina. L-idea huwa li fejn ikollok inti, tittadi viċin fil-bliet jew l-irħula, dik tkun underground biex ma ddejjaqx in-nies. Mbagħad ukoll la tiġi l-barra f'rural area, hemmhekk tiġi elevated. U għandna pajsaġġ sabiħ, dak li jkun is-sebaħ biex tgħid qegħdejjem ġo tunnel, imma tkun elevated u tgawdi wkoll il-pajsaġġ tagħna. Ħafna jargumentaw li proġett ta' dan it-tip ikerraħ l-ambjent tal-madwar. X'jaħseb is-Sur Xwiereb dwar dan? Din ma tara inti travu fuq il-pajis. Rajt ġifieri inti ġo area, rural area, li iktar se tkerraħ huwa li għandek il-pilastru tal-konkrit u travu minn fuqhom. Ngħidlek inti m'għandix tkerraħ, ġifieri impatt żgħir iva se jkun hemm, imma l-impatt iktar forse tara il-monorail għaddejja. Imma bħalma tara l-karozzi l-karozzi għaddejjin, fuq tgħaddek il-karozzi għaddejjin, se taqas mill-karozzi għandek din il-monorail għaddejja. Imma m'għandix tkun. Pereżempju, hemm min jaħseb li t-trains jagħmlu ħafna storbju. Bħalma semmejt qabel, dan monorail se jkunu fuq tires fil-ġnub u tires fuq. Ġifieri ma jagħmlux sejjer. Jek tmur l-Amerika, jena għaddit il-monorail għaddit ġo Lukanda, minn ġo Lukanda. U għafna emmek ta' għanna nis jiklu breakfast saw, doħra għandik il-reception, ġifi, daqsek jakwieta, biex jaħsmu jikkomparaw forse ma' dak li ma' Londra, jgħidhom dak l-istor antik, dan mit-sena ilu kellhom dan trains, ħadit kellhom, ma kienux jaħsmu fuq dar rapper. Ħaġġu Xwiereb qed jinsisti li dan il-proġett ikun maqbul u approvat miż-żewġ partiti politiċi ewlenin u dan għaliex hu proġett kbir li jitlob rabta minn kull stakeholder involut. Dan il-proġett bil-fors jiġi approvat mill-żewġ partiti ewlenin tal-Parlament. Inkella rebu se jkollna, għax dan investiment kbir. Qed nitkellmu l-ewwel fażi ngħidlek 3 biljun biex tibda mill-ewwel fażi. Il-qudiem dan biljuni se jkollok, ġifieri biljuni kbar. Allora, ma tridx inti li jinbidel il-gvern, ma terġa' jbidel il-ħsieb tiegħu. Allura ħassejt li għandi nikkopja kemm il-Ministri kif ukoll l-Oppożizzjoni biex jifhmuha sewwa għaliex il-gvern diġà indika li beda jagħmel studji. Imma jiena ħoss li hawnhekk il-gvern għandu jikkonsulta ma' nies li huma interessati biex għandu f'xidea tiġifieri jiena il-nikteb 10 snin, minn kiteb dal-aħħar snin ukoll,
Kulħadd għandu l-idea tiegħu, u mbagħad għal-inqas imma il-konsulenti, jekk hemm konsulenti barranin, għandhom jifhmu il-kultura kif ngħixu aħna, il-ġeoloġija ta' Malta, għaliex ħafna drabi il-konsulenti barranija ma jafhmux fil-ġebla Maltija, jikkonsulta magħna. L-għed ngħid, ejja, sul-gvern, sul-oppożizzjoni, għamlu tim bejnietkom, u jibdew jiddiskutu dan. Naġġunat, din mhux politika, din għadġit tal-pajjiż tal-preżenti u kemm għall-futuru. Staqsejna wkoll lill-Angelo Xwiereb dwar l-investiment u kif irid isir. L-investiment għal dis-sistema irid tiġi minn il-gvern. Issa, jekk il-gvern sejx mill-flus tiegħu jinkellem mill-Unjoni Ewropea li l-Unjoni Ewropea tappoġġja ħafna u tgħin ħafna fejn tkun transport pubbliku u connectivity kemm Malta mal-Ewropa u kemm internament. Ġifieri ngħidlek l-Unjoni Ewropea għandha tgħin fid-sistema. Imma mbagħad l-operat jisir fil-privat u jiġi vijabbli. Naġġu ngħidlek, imbagħad wieħed jagħmel is-somom u ma jaraw kemm se jħallas min jopera qed jħallas xi ħaġa wkoll tas-sistema tal-li għandu sistema u għal-kemm żmien. Dak huma kollha dettalji li wieħed l-awditur insomma u financial expert li jiddeċiedu kemm u kwantum. Jiena naf li imma fil-2014 il-Gvern Malti kien diġà applika mal-Unjoni Ewropea biex applika biex jgħallu 1.42 billion, jiġifieri 1400 miljun euro biex jintroduċi dis-sistema ta' monorail, dan il-flus kun maqsum fuq medda ta' 8 snin. Ġara, jek taċċettaw xewla, ma nafx, ma kienet ġviri, għandi papers ġviri fejn il-Gvern Malti kien applika għal dan il-1.42 miljon fis-sena 2014. Bħala bniedem li bena negozju b'viżjoni, Angelo Xwiereb jgħid li din ħolma li xtieq li jara li ssir u dan bl-iskop biss li minna jgawdu l-Gżejjer Maltin. Bniedem viżjonarju li proġetti li propona matul is-snin saru wkoll. Jiena bniedem forsi għajdu għandi viżjoni iva, forsi għajdu ħafna għax noħlom, il-progress jiġi mill-ħolm l-ewwel ta'. Din ili niktar fuq 30 sena, naħseb fuq 30 sena issa wasal biex jiġi implementat. Għandi proġetti oħra li ilhom ukoll 30 sena u għad jisiru fl-opinjoni tiegħi. Suġġerejt jiena biex il-ferries ewwel ma suġġerejt kienet il-ferries minn Tastima għall-Belt u mill-Belt għall-Senglia. Dak qed nitkellmu fl-1989. Jiġifieri qed nitkellmu 30 sena ilu kważi. Allura iva, mbagħad saret dik. Però mbagħad għatina nagħmlu il-mina taħt il-Belt biex tkun iktar faċli biex tisa minn Tastima tibqa' għaddej minn taħt il-Belt mina jiġifieri il-ferry tibqa' għaddejja fuq il-baħar stess, jiġifieri però taħt il-Belt. Għaddejta, jiġifieri, il-baħar xender, tfajna l-offerti, s-sabat fil-gvern u rrid id-deċidi, min jikmanda jagħmel il-liġi għajtu, ġifieri aħna nistennew minn hemmhekk. Però jiena nerġa' nisħaq li il-first phase għandha tiġi madwar il-portijiet. Għax kemm minnaħa ta' Port Tamar Samxet, kemm minnaħa ta' Porti Kbir, dak li bliet. Għax mill-istudji hemm 27.5% tal-karozzi huma mill-reġistrati din il-North Harbour Area. Jiġifieri hemm kwanta kbira ta' karozzi u fejn għandek naturalment għandek volum kbir ta' nies jgħixu hemm. Il-problema hija kbira. Allora ejjew naħdmu 8 feet biex nimplementawha.